Robert Abela ikkonferma li qabel ma daħal f'Kastilja kienet jitħallas minn Bowtna 17,000 euro fix-xahar għas-servizzi legali li kien jagħti lill-Awtorità tal-Ippjanar meta fi 3 snin minnhom kien ukoll konsulent tal-Prim Ministru. Konna naħdmu sigħat mhux mit-tnejn sal-ġimgħa, is-sibt dejjem u kien hemm okkażjonijiet fejn saħansitra tħallna biex nagħmlu x-xogħol tal-Awtorità tal-Ippjanar fil-ħdud ukoll. L-istorja li deret l-ewwel fit-Times tikkonferma li minn dan il-kuntratt biss qabel spiċċaj daħal f'butu eluf ta' euro għal 6 snin sħaħ f'kuntratt li laħaqtel għal 17,000 euro fix-xahar. Dan l-aħħar skandlu li xokja l-kuruturi ta' Kastilja kompla jikxef il-kriżi fil-gvern ta' Robert Abela boħut qed joqogħdu attenti ferm xi jgħidu ħalli ma jiksruwiex mal-klikka ta' Muscat. Ministru, meta jiżdiedlek ix-xogħol tagħti żieda ta' 10,000 euro lilek innifsek? Ġieli żdiedlek ħafna x-xogħol? Jiżdiedli ta' U tieħu żieda ta' 10,000? 7,000 kienet qabel diġi 17,000, le? Imma jiddependi x-xogħol li kun qed jagħmel. Ġifieri kien biżi biżżejjed għal 10,000 żieda. Jekk inti tkun qed tagħmel xogħol speċifiku jkun partikolari, ma narax. Robert Abela ħaq 10,000 euro aktar minn kemm kien jieħu minn għamel l-istess xogħol qablu, fattur li ġibet il-kritika ta' ħafna li qed itennu kif huma bil-kemm qed ilaħqu mal-ħajja u Abela ħadawk l-eluf kollha kull xahar. Inti taħdem fil-weekend? Sorry? Taħdem fil-weekend? Ma naqafx naħdem jien. Titħallas 17,000 imma? 17,000 fix-xahar għax taħdem fil-weekend. Jiena naħdem dak hemm bżonn. Ministru, inti taħdem fil-weekend. Ministru, inti taħdem fil-weekend. Anka fil-weekend qed taħdem inti. Il-ħin kollu li hemm bżonn naħdmu iva. U titħallas 17,000 għax-xogħol li tagħmel. Kien Kutajjar, Net News.